Infetħu uffiċjalment l-applikazzjonijiet għal programm LEAD, programm immirat biex iżid is-sem tan-nisa fid-dinja tal-politika, fejn ser jingħataw taħriġ minn mentors apposta, fosthom il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat, kif ħabbret l-Ewroparlamentari Mirjam Dalli waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Parlament. Għalina huwa ta' sodisfazzjon kbir li l-Prim Ministru Joseph Muscat tant jemmen f'din l-inizjattiva li offra li jkun qed jagħti ġimgħa mentoring lil 35 applikant li jintażlu, kull wieħed waħda minnhom se jkollhom l-opportunità li għal ġimgħa sħiħa ikollhom mentoring mal-Prim Ministru stess. Jaraw ix-xogħol li jsir min-naħa tal-Prim Ministru u jaraw ukoll ix-xogħol li jsir fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. L-applikanti għal dan il-programm ser ikunu qed jinżlu għal 35 wara proċess ta' għażla. Il-parteċipanti ser ikunu qed jieħdu sehem fi programm ta' żvilupp ta' 10 xhur. Bl-ewwel miri għal dawn in-nisa ser ikunu l-elezzjonijiet li ser isiru tul dawn il-5 snin li ġejjin. Jibu n-nisa li huma interessati, li għandhom l-enerġija, li huma determinati, li jidħlu fil-politika, li jagħmlu differenza fil-politika u li fuq kollox jirrappreżentaw lil Partit Laburista bl-aħjar mod fl-istituzzjonijiet politiċi differenti. Ġifri aħna din inħarsu lejn tfajliet u nisa li huma interessati b'mod partikolari għall-elezzjoni ġenerali, imma wkoll għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u anki għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-programm li juri kif il-Partit Laburista huwa wieħed innovattiv u dan hekk kif apparti li permezz ta' dan il-programm aktar nisa ser jersqu lejn il-politika ser ikun qed iġib ukoll il-ferat tal-partit iżjed qrib xulxin, kif sostna l-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef. Opportunità sabiħa ħafna għal dawk li jixtiequ jipparteċipaw. Aħna konvinti li dan il-programm ħajwassal għal riżultati mixtieqa, fl-istess ħin aħna nixtiequ naslu fi stat li ma jkunx hemm bżonn dal-programm għax il-parteċipazzjoni femminili tant tkun b'saħħitha li ma jkunx hemm bżonn il-ħtieġa tiegħu. Il-35 parteċipant se jintażlu bejn is-6 u l-14 ta' Settembru u se jidħlu mal-ewwel grupp fl-ewwel sena ta' din l-inizjattiva.